Ħin ta' rikreazzjoni ta' koppja żagħżugħa spiċċa f'martirju meta allegatament l-arus spiċċa msawwat minn xi pulizija tant li kellu bżonn 10 punti f'rasu u f'għajnejh. Il-koppja kienet qed tieħu drink f'bar ta' Sliema meta f'daqqa waħda iseħħ kollox. L-arusa tal-vittma tirrakkonta dak li seħħ u kif hi spiċċat bil-pepper spray f'għajnejha u l-arus tagħha imsawwat. U kellu ma' DJ u ma' nies u hekk, u f'daqqa waħda minn dak il-ħin ma niftakar assolutament xejn, għax kull ma nħoss għajnejja jħarquni bil-pepper spray li tlift in-nuċċali, l-arsija ma nafx fejnu, naf li dejt nisma' ħafna storbju. U mbagħad dalgħodu kif qomt l-arsija bil-punti ġa rasu, bil-punti m'għajnejh, ħafna daqqiet ma daru bil-lembuba, ħafna grif monqu, kell naħseb qabduh minn onqu jew hekk. Ma tinsiru nafu li l-pulizija jmina xumma huwa raf wieħed minnhom. Iż-żagħżugħ li għandu 27 sena allegatament ingħata x-xeba quddiem kulħadd. Għamlu l-manetti u bdew isawtu ħafna quddiem dan il-bar stess kien hemm in-nies u hekk kienu xi żewġ tnejn pulizija naħseb. Minħabba d-daqqiet li qala, iż-żagħżugħ kellu jittieħed l-isptar u kienu l-pulizija stess li ħaduh. Il-koppja tispjega lil Net News li tant kemm m'għamlu xejn ħażin u li ma kienx ħaqhom hekk li wara li ħaduh l-isptar lill-arus ħallewh jitlaq. Daħluh l-isptar bil-manetti għax għamlu l-manetti ma nafx għalax ġa mhuwiex kriminal. Dak il-ħin li ħajamlu l-punti hemmhekk neħawhom l-manetti. Il-pija ma ħanneħawhomlux imbagħad bagħtuh il-lemmu. L-arusa tal-vittma tajt li qatt ma kienu jistennew li se jiġri xi ħaġa hekk. Ħaġa stamilna shopping fejna kollox fil-karozza u għadna peress li jien kont off għadna morru nieħdu drink. Sija u nofs kollox, imma fl-ħar nofsija ma kienx li bdejna nistennew żgur. Il-koppja qalet lil Net News li dwar dan il-każ fetħu rapport fl-assata ta' Sliema.